taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf, araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Nsellimlek nan. Dejjem l-istess storja. X'inti tħares int. Illum nan ħanaqralek storja oħra. Ir-Renju Arbi Bosco, immexxi mir-Re Francesco u r-Reġina Davinja, kien wieħed mill-isbaħ renji fid-dinja. Dan għaliex ir-Re u r-Reġina kienu jħobbu ħafna l-ambjent u n-natura, u allura kien hemm ġonna kbar u ħafna siġar u fjuri kull fejn tħares. In-nies li kienu jgħixu f'dan ir-renju kienu kuntenti u sereni, mhux biss għax kienu jgħixu f'ambjent sabiħ, imma wkoll għax ir-re tagħhom kien mexxej tajjeb ħafna, qalbieni u ġust ma' kulħadd. Ġara imma li ftit wara li l-prinċep Zefjon għalaq 13-il sena, ir-Reġina Davinja ġiet maħkuma minn marda terminali u mietet fi ftit xhur. Kulħadd kien sobien ħafna b'din it-telfa għax ir-Reġina kienet maħbuba ħafna, speċjalment minn żewġa, ir-Re u binhom Zefjon. Il-prinċep Zefjon kien ġuvni bil-għaqal u rispettabbli u minkejja li din it-telfa kienet jibsa ħafna għalih, baqa' jirsisti ħalli jżomm il-weda li kien għamel lill-ommu qabel ħallit din id-dinja. Dik li jagħti l-appoġġ kollu tiegħu lil missieru u li jibqa' ta' eżempju tajjeb għal kulħadd. Ġimgħa wara t-telfa ta' ommu l-prinċep ħolom biha. Pa, dal-lejl ħlomt bil-mama. Rajta f'wieħed mill-ġonna tagħna u kienet tidher kuntenta u ferħana ħafna. Bisitni, għanqitni u qalt li kemm tħobbni. Intom toħolmu xejn tfal. Jiena ma tantx noħlom. Xi kultant imma noħlom bin-nannu. Ir-re ħas qalbu tinafas. X'ħolma sabiħa dik ibni, l-akbar għaxqa ta' ommok kienu l-ġonna tagħha. Għajnejn il-prinċep xelu. Iva pa, u nixtieq inħawwel siġra għaliha u noqgħod nieħu ħsiebha jiena. Ir-re tant ħagost din l-idea li wedu li se jgħid lil Franz il-ġardinar biex iħallilu post fl-akbar u fl-isbaħ ġnien tal-kastell ħalli jħawwel fiha dak li l-prinċep xtaq. Il-prinċep ħaseb fejn se jħawwel is-siġra. Kieku fejn tħawluha intom, jien kieku fin-nofs inħawwilha ħanider. Nan, sar il-ħin reġa'. Sar il-ħin. Insellimlek.